Il-ġurnalist esperjenza Xavier Balzan saħaq li hemm direttur ieħor qabel l-eks diretturi maniġerjali ta' Allied Newspapers responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times li għandu kontijiet ġewwa l-Iżvizzera biex fihom qiegħed flus ġejjin minn perkaċċi minn nies li kienu marbutin mal-beħ ta' karta u stamperiji. F'artiklu bit-titlu Iddaħħaknix fuq il-Gazzetta Illum, Xavier Balzan kiteb li l-istorja ta' negozju privat bejn Keith Schembri, Adrian Hillman u Vincent Bohajar, żewġ ex-diretturi maniġerjali tal-Allied, hija parti minn storja akbar. Qal li la darba hawn min irid jisfidaħ ħajitfa' kubrita żgħira. Kien hawn li kiteb allegazzjoni serja oħra fil-konfront tal-kumpanija responsabbli mit-Times. Id-direttur eżekuttiv tal-Media Today qal li dawn il-każijiet forsi ilhom preskritti, imma li minn dan trid biss tħares lejn l-istil ta' ħajja ta' mimmexxa Times u mhux biss għex komdu iżda investa dawn il-flus li ċertament kellhom oriġini dubjuż. Semma kif dawn il-flus marru fid-djar ta' dawn in-nies u fil-Blokok f'Tower Road. Rapporti fil-medja qalu wkoll l-inkjesta maġisterjali talbet ukoll investigazzjoni fuq Michel Rizzo, id-direttur maniġerjali preżenti tal-Allied Newspapers, dwar l-istorja svelata mill-lum ġimgħa ilu fejn qed jiġi allegat li tat-Times setet frodat ma' €350,000 lil Malta Enterprise fi żmien il-gvern ta' Gonzi Pian. Xavier Balzan staqsa għajdli kif aħna nistgħu nitolbu għajnuna mingħand il-gvern biex jaħseb fina meta minn fostna hawn minħawwad b'dan il-mod. Hawnhekk Balzan irribatta l-argument ta' Times li din il-ġimgħa qalet li vittma quddiem l-istejjer li ħarġu wara li ex-direttur tal-Allied tressaq fl-isbarra tal-qorti mixli bi frodi fost l-oħrajn. L-editur tat-Times spiċċa qal li Allied Newspapers ma tindaħalx fil-linja editorjali tal-Gazzetta, iżda hawn Balzan tenna mod ieħor u saħaq li l-argument tat-Times huwa wieħed fjakk. Balzan semma wkoll li 3 snin ilu tat-Times ħolqu storja fuq tal-Malta Today għax aġenzija rinomata bagħtet artiklu kummerċjali dwar l-Electrogas lil Malta Today. Balzan saħaq li għal dan l-artiklu tal-Media Today ma tħallsux, imbagħad semma r-rabtiet tat-Times mal-grupp tas-suspettat mandant fil-qtil tad-Defni Caruana Galizja Jorgen Fenech. Ejja naqbdu r-riklamar kollu tal-aħħar 20 sena minn Tomas li ngħata lit-Times u dak li ngħata lill-Media Today forsi nifhmu minħal aktar. Naraw lil min ikkritika lil ta' Tomas l-aktar u biex ma ninsiex minn ħa u kielmen fuq il-Fondazzjoni Tomas Fenech u min aċċetta premijiet mill-istess fondazzjoni u min anke uża s-servizzi ta' Tomas bħala ġurnalista, saħaq Balzan botti diretti lejn tat-Times. Balzan għalaq l-artiklu billi semma lill-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt. L-ex Ministru Austin Gatt ukoll kellu kont l-Iżvizzera u nqabad li ma kienx iddikjarah fid-dikjarazzjoni tal-assi. Lil Manuel Delija Balzan qallu jekk kienx fetaħ ħalqu meta dak li sejjaħlu bħala l-parrinu tiegħu, jiġifieri Austin Gatt, sar magħruf li kellu €600,000 mhux iddikjarati f'kont fl-Iżvizzera.